ġliet ma jaqtaqat. U issa ilu xhur għaddej. Wasal Settembru 1565, żmien l-assedju ta' Malta, u l-Ottomani ħejjew battalja qawwija fuq is-swar tal-Birgu, minn fejn kienu stazzjonati fuq l-Olja tas-Salvatur. Il-Grammastru La Vallette u l-Kavalleri flimkien mal-Maltin qalbiena kienu mħejjija tajjeb għal dan l-attakk u talbu bil-ħrara lill-Alla li din l-art qatt ma tkun taħt il-ħakma tal-Miżlem. L-armata torka deret risqa bil-qawwa kollha tagħha u l-ġlieda bdiet u damet ġurnata sħiħa. Sparar ta' kanuni, twaddib ta' ġebel, kull xorta ta' taqbit ieħor li wassal sakemm l-edewwa ġew sider ma' sider, jitqatlu jitqabdu. Ħarxa kienet it-taqbida u mietu ħafna, tant li kważi raw it-telfien. Salt wieħed il-qalbina tagħna taw sforz qawwi u l-għadu għalura. It-truppa Ottomana ġriet lura lejn il-kampijiet tagħhom, mitlufin. U deru jżarmaw kollox u jerħula bla telf ta' żmien lejn ix-xwieni tagħhom, ankrati fid-daħla tarnella u lejn witam miegħ. Il-kavalliri u l-Maltin għajjenin kif kienu, għadu jaraw kollox minn fuq is-swar. Iżda kavallir qalbini ħareġ f'nofshom u ħeġġiġhom biex jerġgħu jagħtu s-salt fuqhom. Ħarġu jiġru l-Maltin mis-swar u ġrew lejn l-Olja tas-Salvatur jgħidu u jżebilħu lill-għadu u jkomplu jkeċċuhom. Ferħ kbir der fuq wiċċhom u għalkemm għajjenin u miġruħin raddew ħajr lill-Alla ta' din il-vittorja. Il-kavallir qalbini ġabarhom flimkien u bleħenoli għajjat. Issa din il-medda li kienet okkupata mill-għadu Miżlem reġgħet lura għandna l-insara. U hekk kulħadd infex fajjat ta' ferħ u tifħir lill-Alla. Minħabba li ma kellhomx bija ta' Kristu biex iduru lejha, il-kavallir silet ix-xabla minn ħzimu u pront niffida fl-art. Hekk ifforma ġbija ta' salib u nxteħet arkubteħ bis-suldati u l-kumplament tal-Maltin jagħmlu bħalu. Hekk seħħet l-ewwel ċelebrazzjoni ta' ratt il-ħajr għar-rebħa tal-assedju l-kbir. U sabiex din it-tifkira tibqa' dejjem ħajja, mafkar kbir imbena f'ġieħ is-salib.